L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum il-Knisja tistedinna nofru nikkommemoraw il-San Ġennaru, Isqofu Martri, qegħdin f'dan is-santwarju ta' Pinu nagħmlu l-memorja tal-Verġni Mbierka Marija. Nistedinkom eżis ħudi biex fil-bidu ta' dan il-Quddisa nitolbu maħfar il-Alla tan-noqqasijiet u d-dnubiet tagħna. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt dmirijiet. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li aħna l-qaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u fil-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-Imqazza Marija dejjem Verġni neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu il-għena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu l-Korintin. Ħuti, għandu mnejn xi ħadd jgħid kif iqumu l-mejtin bliema ġisem jiġu. Iblaħ, dak li inti tiżra ma jkollux ħajja jekk qabel ma jmutx. U meta tiżra ma tiżrax dak il-ġisem li għad ikun. Daqsxejn ta' żerrija tista' tkun tal-qamħ jew ta' xi żerrija oħra. Hekk ukoll hu l-qawmien mill-imwiet jinżera ġisem li jitħassar iqum ġisem li ma jitħassarx. Jinżera fl-għajb iqum fil-ġieħ. Jinżera fid-djufija iqum fis-saħħa. Jinżera ġisem naturali iqum ġisem spiritwali. Jekk hemm ġisem naturali hemm ukoll ġisem spiritwali. L-Iskrittura tgħid l-ewwel bniedem Adam sar ruħ ħajja, l-aħħar wieħed sar spirtu li jagħti l-ħajja. Mhux l-ispiritwali ġie l-ewwel, imma l-ewwel in-naturali u mbagħad l-ispiritwali. L-ewwel bniedem mit-trab u tal-art, it-tieni bniedem mis-sema. Bħalma hu l-bniedem tal-art hekk ukoll huma l-bnedmin tal-art. Bħalma hu l-bniedem tas-sema hekk ukoll huma l-bnedmin tas-sema. Bħalma aħna imlibsa x-xbija tal-bniedem tal-art hekk ukoll qatt nilbsu x-xbija tal-bniedem tas-sema. Il-kelma tal-mulej. Nimxu quddiem Alla fid-dawl tal-ħajjin. Nimxu quddiem Alla fid-dawl tal-ħajjin. Jerġgħu lura l-edewwa tiegħi meta jien insejjaħlek, dan jien naf li Alla hu miegħi. Nimxu quddiem Alla fid-dawl tal-ħajjin. Bl-għajnuna ta' Alla nfaħħar kelmtu, bil-għajnuna tal-mulej nfaħħar kelmtu. F'Alla nittama m'għandix għax nibża, x'jista' jagħmilli l-bniedem. Nimxi quddiem Alla fid-dawl tal-ħajjin. O Alla, jien marbut bil-wediet tiegħek, għalhekk inroddlok sakrifiċċji ta' tifħir, għax mill-mewt int ħlist lil ħajti u l-riġli mill-waqa. Nimxi quddiem Alla fid-dawl tal-ħajjin. Alleluja, alleluja. Ħen jien dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Alleluja. Il-mulej magħkom.
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien inġemet kotra kbira ta' nies li kienu ġejjin lejn Ġesu minn kull belt. U qalilhom din il-parabola. Wieħed bidwi ħareġ jiżra żerrija li kellu. U baw jiżra xi żerrijat waqgħu mal-mogħdija u intrifsu. U l-għasafar tal-ajru naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fuq il-blat u nibtu u nixfu għax tira ma kellhomx. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Oħrajn waqgħu f'art tajba u nibtu u għamlu l-frott kull waħda 100. Kif qal dan, refa leħnu u qal, min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. Id-disċipli tiegħu staqsewh x'kienet dik il-parabola. U hu qalilhom, lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-saltna ta' Alla, iżda lil-bqija bil-paraboli biex iħarsu u ma jarawx u jisimgħu u ma jifhmux. Il-parabola mela hija din. Iż-żerrija hija l-kelma ta' Alla. Dawk li matul il-mogħdija huma dawk li jisimgħu, imbagħad jiġi x-xitan u jaħtfilhom il-kelma minn qalbhom li ma jmorrux jemnu u jisalvaw. Dawk ta' fuq il-blat huma dawk li meta jisimgħu il-kelma jilqawha bil-ferħ, iżda billi ma jkollhomx għeruq jemnu għal ftit żmien u meta jiġi fuqhom it-tiġrib jitilqu. Dawk li jaqgħu qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu, iżda aktar il-qudiem l-inkwiet żejjed u l-għana u l-pjaċiri tal-ħajja joħonquhom u l-frott tagħhom ma jsirx. Imma dawk li jaqgħu f'art tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożuha u jagħmlu l-frott billi iżommu sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Alla bat il-verb tiegħu li ħal ġisem u għammar fostna. Nerfgħu lejh dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ngħidu flimkien Kyrie eleison. Meta l-Knisja il-ġisem mistiku ta' Kristu tinqasam nitolbu Kyrie eleison. Meta jkun diffiċli taħfer u titlob maħfra biex timbena mill-ġdid il-għaqda nitolbu Kyrie eleison. Meta tant bnedmin iħossu id-tbatija ta' fiġhom taħta nitolbu Kyrie eleison. Meta fid-diffikultajiet ta' kuljum ma jirnexxinniex nagħtu xhieda tal-Evanġelju nitolbu Kyrie eleison. Nieqfu għal ftit sekondi eżis ħuti u nresqu lill-Alla u lil Marija it-talbiet personali tagħna. O Alla, għajn ta' kull ħajja, saqqi lill-qlub għaċċana tagħna bl-imħabba tiegħek sabiex nagħmlu l-frott ta' emejel tajba bi Kristu Sidna. Amen.
Nbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fi tibitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Nbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fi tibitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qan mulej Alla tagħna li unidmu qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek. Tolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twilet minn verġni bla ma naqqas anzi qaddes iġbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijitna u jagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek. Imma li żjed illum fil-memorja tifkira tal-Verġni Mqazza Marija aħna nfaħru l-kobor tat-tjiba tiegħek bl-istess sinnu ta' ratti l-ħajr li għamlitlek ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq għal-ħina tiegħek bla tarf meta ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek li bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna. Ibnek Ġesu Kristu, Sidna, bih l-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċit ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, nbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej xampir ferri istemmew. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu
nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jraddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lina li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Loreto Cortis ukoll f'ħutna kollha li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Imqazza u Malla Marija, l-arus tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġennaro u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddas ismek, ikun li trid ħobsna ta' kuljum ħatina lil aħfrinna ġnubitna u ma naħfru minnu ħati għalna. Daħannix u tiġri isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fija inti tgħix bis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Ġisem il-kien ta' Sidi Ġesu Kristu. Kun jissolina li se nitqarbu bina ħajja ta' dejjem. Mulej Ġesu Kristu li nalla l-ħaj. Il-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtiti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidejt lejn il-kwandamenti tiegħek. Ħallini qatt ninfiret minnek. Danu il-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħejn aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej li tidħol taħt is-saqf stej biskellabna u jidħol il-ġisem ta' Kristu.
imbierek il-ġuf tal-Verġni Marija li ġibet fid-dinja lil-bien il-missier etern nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagramenti tas-sema aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu il-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Lodwa tajba lil kulħadd.